Church Trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fis-sem tal-Missier, tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellmu l-daw kollha li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u anki l-dawk il-morda li qegħdin iseguna mill-djar tagħhom jew mill-isptarijiet u dawk kollha li qegħdin iseguna. Ingrazzjaw il-mulejda l-għodu bl-aħbar li smajna li Izrael, l-Amerika u l-Iran poġġew bil-qiegħda u ddeċidew li jisimgħu u jitkellmu bejnietom fuq il-mejda madwar mejda biex jaraw kif jistgħu jaslu għal ftehim. Inkomplu nitolbu għal paċi kif għalinna il-Papa li naqdu miegħu ħalli dan il-ftehim jasal għal veru ftehim tassew bejn il-popli u ma jkomplux ibatu tant nies minħabba dawn l-azzjonijiet. Jekk nitolbu maħfra l-mulej ta' kemm il-darba ħna nqasnieh ħalli inkomplu din il-mixja tagħna matul din l-ottava tal-għid. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt brijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija the Virgin l-anġu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art l-edbin ta' tajba. Infaħru kmberkuk, nadurawk, natubġieħ, irroddu l-ek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja l-qattalb tagħna. Int li qed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, waħdek Lord Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permess dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jisħu inna naslu f'lena tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilejn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu dieħlin fit-tempju. X'ħin ra lil Pietru u l-Ġwanni dieħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru, flimkien ma' Ġwanni, tefa' għajnejh fuq u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fid-dawdeb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejhu l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejhu beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Niselabram il-qaddej tiegħu u li Ġakobb il-maħtur tiegħu. Jahwe huwa Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li talel f'nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil-Iżak. Flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejd, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-aġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija ħabbrinna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilja qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemnu lillum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, u Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari bil-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li t-tnejn mid-dixxib li kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru il-bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejnietom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejnietom Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommu ma setgħux jarfuh. U qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom, imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom. Ġesu qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu.
kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taw f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna kollha nittamaw li hu kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn daw il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdej il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli u li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu, kemm intom boloħ u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dak kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu u beda minn Mose u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' bir-ruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġaluh jibqa' magħhom qalulu. Ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tagħulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżdu qab minn qudiemhom. U wieħed il-ieħor bdew jgħidu ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina u hu jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom, il-mulej qam tassew u der il-xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żewġ dettalji sbieħ li għandna fil-qari li għadna kemm smajna, fl-ewwel qari għandna dak it-tallab li kien jittallab kuljum ħdejn it-tempju. U qatt ma ddielu mir-rasu x'jista' jakkwista apparti dak li jitlob li kien qed jittallab għalih. U l-apostli meta mar fuqhom biex jitlobhom xi ħaġa qalulu aħna m'għandna xejn x'intu ħlief dan f'isem Ġesu Kristu qumu imxi. M'għandunax kien hemm kull darba kull jum ħdejn it-tempju. Alla preżenti hemm ħdejh. U m'għandunax bih. L-apostli, tnej miż-żewġ apostli mill-apostli kienu mixjin ma' Ġesu. M'għandunawx bih, marfuħx. Mixjin u bdew album kienu għan-niżla dak il-ħin, però kienu album tqila ħafna. Dispjaċuti ila li xtilfu l-aqwa ħabib li kellhom. Dak li għalihom kien qiegħed jispirhom fil-ħajja tagħhom. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu l-Iżrael. U Ġesu qiegħed f'nofshom mhux jindunaw u beda jirrakkuntalhom. Iktar tard smajna li qalbhom bdiet titħeġġeġ imma m'għandunawx bih. Indunaw bih meta qasam il-ħobs. Aħna kultant jiġrilna bħal dak it-tallab u bħal l-apostli. Il-mulej jiġi u jkellimna fil-ħajja ta' kuljum. Issa għax smajna kelma mingħand xi ħadd, issa għaliex intqajna ma' sitwazzjoni fejn xi ħadd kien qisu qed jitlobna anke jekk ma qalinniex biex ngħinuh. Il-mulej ġie ħabtilna fil-qalb tagħna u aħna ma tajniex każ. Għajna għaddejjin, għadna naħsbu biss fuq id-diffikultajiet li għandna, id-batija li forsi għaddejjin minnha. U ma ndunajniex
illi qiegħed hemm, il-mulej qiegħed hemm preżenti magħna miexi magħna. U għalhekk l-istedina sabiħa illi għamlilna llum permezz ta' dan il-qari li smajna hija l-preżenza ħajja tiegħu. Aħna kull darba li nċelebraw l-Ewkaristija nisimgħu l-kelma tiegħu. Naqsmu flimkien il-ħobs bħalma qasam Ġesu lilu nnifsu mal-apposti. Jaqsam l-ikel tiegħu magħna, lilu nnifsu magħna. Preżenti u ħaj. Imma kultant anki dik ma nindunawx, ma niqfux naħsbu fuq din il-preżenza u nieqfu fuq dak li qiegħed ifixkilna, dak li qed jaqtalna qalbna. L-istedina hija ċara. Ġesu qiegħed hemm. Meta nindunaw, imbagħad bħall-apostli reġgħu lura. Kellhom jitilgħu it-tela lejn Ġerusalemm, ma marru bil-ferħ biex ixandru dak li huma għaddew minnu l-esperjenza sabiħa. Nitolbu l-mulej ħalli jagħtina l-kuraġġ u l-għajnuna tiegħu biex minkejja kollox ma nieqfu qatt fuq dak li jaqtanna qalbna u jfixkilna. U narfu il-preżenza ħajja ta' Ġesu li takkumpanjana u li terfana u li tatina tassew il-veru ferħ, il-veru paċi u l-veru tama. Nitolbu l-Alla missierna biex bħaddi xib li ta' emma u saħna wkoll narfu l-Kristu xoxt li hu preżenti fostna bil-kelma tiegħu fil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku għall-isfijiet presbiteri u djakni biex nitħeġġu fil-ministeru tagħhom jitħeġġu bħala dawk li jxandrunna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-missjonari li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret il-bnedmin li għadhom ma jarfuħx. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-lajċ impenjati bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tal-Katekezi u tal-Karità li ssib iċ-ċentru tagħha fl-Ewkaristija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwal id-dlamiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu bil-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom. Għal morda biex il-mulejja tihom dak kolli għandhom bżonn bħalissa. U anki għal paċi fid-dinja biex l-isforzi kbar jagħtu juru l-effett mixtieq għal veru paċi fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis, nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-triq tal-ħajja x'imdawlin mill-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura u fl-qsim tal-ħobs. Maħutna bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna
biex ittaffi l-kolla tiegħek għalina u salvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar nirċandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit-tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżżulek innu ta' glorja u bla jeda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papaljun mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof ġewlet jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li naqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Martri ma' San Ġorġ Preka ma' qaddisin kollha li jgħexu l-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom. Infaħru u kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa nitolbu bit-talba li għallimna l-mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfi minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja tina l-paċi. Dan l-ħaruf talla dan dak li jneħħi d-nubit tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi, għatina li qarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek tbiddilna f'ħolqien ġdid. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Nroddu ħar lill-Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo
prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro e la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fisem tal-Missir, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana l-sejna waqf maħna, Gloria l-Missir, l-Ibenu, l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbuk kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Tlaw il-misterju minn tal-glorja ta' Sirtanz Kristu għam minn bejn l-wiet. Missirna li jinti fis-mewit jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikolli tritint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħatjarina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria l-Missir l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik jisma tal-tani Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, il-isna minna tal-infern u l-ġenna l-erbuk kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tieni misterju minn tal-glorja tas-Sirtanz Kristu tal-assema.
Missierna li inti f'smewiti tqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija berkinti fost nisa bek il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missi libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tan Ġesu li t-wiletarina tkun bnidem bħanna. U Ġesu tija jaħfinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġena l-erbuħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom zon taħna tijak. Tilet misteri minn ta' gloria minn ta' s-sjun ta' Ġesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq-l-apostli skont il-wedit tijaw. Missirna li inti f'smewiti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmija kien berkinti fost nisa berk il-frota ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missi libenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tan Ġesu li t-wiletarina tkun bnidem bħanna. U Ġesu tija jaħfinna d-nubietna jlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom zon taħna tijak. Firabu mister minn tal-glorja mtasna Marija ġinim tal-sema bil-ruħ bil-ġisem.
Missierna li inti f'smewiti tqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull trid kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kull jum għatina llum għaffirna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frott tal-ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma tal-tan ġesu li twiret għalina rtikum li debħanna. U ġesu tija jaffrinna d-nubietna ħlisna minna tal-infern u l-ġenna l-erbu kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon teħna tijak. Fil-ħames l-axħar misterju minn tal-glorja ta' Sitna Marija ġedu koronata mis-Santisma Trinità. Missierna li inti f'smewiti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trittin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum għaffrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisam bejk il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik lilek inajtu għal xaħna t-turufnati u li teva. Ilek it-nidu għahna lib u n-nof u dannu jittadmuħ. Ija mela fuqa tatana dawarlejna dawk lajnejn tijak tal-ħnina. Urina għardana t-turufnament ġesufa t-mbirek tal-ġuftijek. Għanina pija uħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti f'smewiti tqaddes ismek tiġi salt natek
Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mrejmijek imberk inti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missilliben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej l-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Istruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu l-qattal btana. Is-seta Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Tita mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħniena. Itlopa lina. Tal-grazzja t'Alla. Itlopa lina. Li żjed tama. Itlopa lina. Li żjed safja. Itlopa lina. Li żjed nadifa. Itlopa lina. Muxebba. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midinbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-miktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mlisna mingħajr l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina għaddisom malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilħinna għaddejtijek mulla nitolbuk li ngawd dejjem is-safar u l-ġisem. U bil-ġisem glorjus, bil-ġisem bl-interċessjoni tal-Mqazza Verġni Marija nkunu dejjem meħlusa mid-dwejjaq tissa u ngawdu l-enra dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnaxxix tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra biex li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Amen. Talba l-San Ġusepp. Slima lik ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mijek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddet Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Bastian Martri. Itlob għalina. San Tirrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Għaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejt inti tifkira tal-passjoni tiegħek. Għase nitolbuk li imun mistaw tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Wom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għal-aflanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.